Il-Pulizija mill-Lassa tal-Imsidet tinvestiga każ ta' ħittendran li seħħa l-ħabta tan-nofsija tal-ħamis filgħodu. Tkellimna mal-vittma Sergio Mikallef li spjega dak li għadda minnu fi triqtu lura d-dar wara ġurnata xogħol. Kienu xil-kwarta ta' filgħodu, ngħaddi minn di triq hawnhekk u f'nofs di triq nilmaħ karozza ġejja wrong way l-oppost tiegħi. U kif nara rajt da jien ġbit li xelluk u xorta l-karozza ħadit l-medgar u ġiġbibin tal-naħa tal-lamin tiegħi. Inċident li qatt ma basal li kien se jgħaddi minnu kif minn laqtu kien għaddej wrong way fi triq Dunkarm fl-Imsida. Wara li laqtu ħares lura mill-mera u ra karozza blu x'aktarx tat-tip Peugeot tibqa' għaddejja. Qatt ma ħsibt li ħad tiġi karozza minn din naħa, ġifieri jessaċ ma saponejtx inħsat. Jistqal li ġitu tajba li ġibet fuq ix-xelluk mal-ewwel u ma ġewx ħedon għaliex kieku l-konsegwenzi kienu jkunu ferm qar. Mawa News qal li jemmen li dak li daħal fuqu kien taħt l-effett tal-alkoħol u għaldaqstant jaqbel li jkun hawn pieni aktar ħorox. Xi ħaġa li dan il-gvern diġà qed jaħdem fuqha. Naħseb li jkun validu li jkun hawn pieni daqsxejn iktar ħorox għal dak li jkun iktar aware tax-xorb u ma nafx x'effetti ieħor jista' jkun iva. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dan il-każ jinsabu għaddejjin.